Il-Ministru Manuel Mallia ħabbar li se tingħata amnestija bid-dettalji tagħha se jitħabru għada fis-qarija ministerjali. Spjega li din l-amnestija se tkun opportunità sabiex il-priġunieri jingħataw ċans ġdid li jibnu futur aħjar għalihom. Qabel ma ġejt fil-Parlament jiena qatt li se tingħata amnestija. Però fil-Kamra għadha se nagħmel istqarrija ministerjali. Jiena inħoss illi d-dettalji tal-amnestija huwa etiku illi l-ewwel inħabbarhom fil-Parlament fl-istqarrija ministerjali li se nagħmel għadha. Intant din iċ-ċerimonja kienet waħda ta' rikonoxximent għal dawk li kkontribwew fl-ikbar Christmas log li daħlet fil-Guinness World Record. Tul ta' aktar minn 1200 metru dan il-Christmas log sar li twal wieħed fid-dinja u sar kollu kemmu mill-priġunieri tal-faċilità korrettiva ta' Kordin li użaw riċetta Maltija. Kull min jittanta jikser dan ir-rekord irid juża l-istess riċetta li użaw il-priġunieri Maltin. Il-faċilità korrettiva ta' Kordin bekk sar l-uniku ħabs fid-dinja li daħal fil-Guinness World Record wara din l-inizjattiva minnaħa tal-priġunieri.